Huma 5 l-kumpaniji li ġabru l-espressjoni ta' interess għall-iżvilupp tal-istudios tal-films fil-Kalkara. Dawn huma lkoll kumpaniji internazzjonali u magħrufa għas-sem tagħhom fi produzzjonijiet kbar. Is-sejħa biex ikunu żviluppati dawn il-faċilitajiet inħarġet fl-10 ta' Ottubru u għaliha wieġbu l-kumpanija Amerikana Golden Zephyr LLC, il-kumpaniji Italjani Island Productions u Safe It Spa u l-kumpaniji mir-Renju Unit Mediente Limited u Pinewood. Din il-faċilità qed tkun meqjusa bħala kruċjali biex is-settur jibqa' jiżviluppa. Is-sena 2015 se tkun waħda rekord b'numru kbir ta' films jinħadmu f'pajjiżna li b'kollox iġġeneraw aktar minn 100 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grech qal li biex l-industrija tkompli tiżviluppa b'mod sostenibbli hemm bżonn ta' studjo bl-aktar faċilitajiet moderni, fosthom sound stages, xi ħaġa li l-industrija Maltija dejjem kellha bżonn. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis li huwa responsabbli mill-industrija tal-films qal li dan huwa żvilupp importanti ħafna u juri kemm Malta qed tgawdi reputazzjoni tajba. Sostna li n-numru konsiderevoli ta' kumpaniji internazzjonali qed jarfu l-potenzjal kbir tal-industrija tal-films f'Malta u għaldaqstant lesti jinvestu miljuni ta' euro fl-istudios fil-Kalkara. B'dan il-pjan pajjiżna se jkollu infrastruttura aktar b'saħħitha li permezz tagħha jingħata servizz aħjar lil kumpaniji tal-films. Intqal li bl-investiment ġdid dawn l-istudios se jattiraw aktar films lejn Malta u jiġġeneraw ħafna aktar xogħol tul is-sena kollha.